Filwaqt li ħaddieħor diġà wara x'jaħseb dwar l-ambjent mill-bank tal-Oppożizzjoni meta kiser il-prinċipji ta' pjan tal-ambjent li kien għadu ma rax id-dawl, dan il-Gvern bil-provi qed juri li huwa favur l-ambjent. Hekk sostna l-Ministru għall-Ambjent, Żvilupp Sostenibbli u Tibdil fil-Klima José Herrera nħadd filgħodu fiċ-Ċentru Laburista tar-Rabat. Herrera rimarka li bis-saħħa ta' politika favur l-ambjent, l-applikazzjonijiet ta' żvilupp aċċettati naqsu biktar minn nofs. It-tniġġis fl-Ibħra Maltin kawża tal-fish farms ġie kontrollat u trab fl-arja u gassijiet tossiċi tal-power station li taħdem bil-heavy fuel oil naqsu drastikament. Għalkemm ammetta li għatfadal xi jsir f'dan il-qasam, Herrera saħaq li l-Gvern irnexxielu jsib bilanċ bejn li jkun pro-business u fl-istess ħin jagħti priorità u jtejjeb l-ambjent ta' pajjiżna. Indirizza l-folla wkoll il-Ministru għall-Ġustizzja, Kultura u l-Gvern Lokali Owen Bonnici li jaċċena r-riżultati li qed jikseb il-Gvern frott ix-xogħol u d-deċiżjonijiet ta' Prim Ministru li ddeskriva bħala pożittiv li dejjem lest li jaħdem ma' min jixtieq imexxi l-pajjiżna l quddiem. B'kuntrast, Bonnici rrefera l-kap tal-Oppożizzjoni li fl-aħħar 4 snin kien kap bitter, inbidel f'kap irrabjat li qatta l-karti, ibijat lin-nies u jiżdra żerrija tal-firda. Bonnici stqar li l-kuntratt li messu qatta Busuttil huwa l-kuntratt skandaluż tal-Lavenbraw. Dwar ir-riforma fil-liġi tal-istampa l-Ministru saħaq li dan il-Gvern huwa gburi li se jneħħi l-libel kriminali li minkejja l-gravità tiegħu lanqas biss issemma fil-paġna ta' proposti tal-Partit Nazzjonalista. Tenna li għal-gideb u l-montaturi tal-kap tal-Oppożizzjoni, il-Gvern iwieġeb bit-bissima li serra fuq ir-riżultati kollha li qed jikseb il-Gvern u bit-tibdil li pajjiżna qed jara.